Din il-ġimgħa komplew joħorġu aktar dettalji li jikkundannaw l-aġir tal-Gvern Laburista f'diversi deals u inizjattivi li għandhom riħa qawwija ta' korruzzjoni. Iżda il-Ministri ta' Gvern ta' Robert Abela jibqgħu idoqqu l-istess diska tal-istituzzjonijiet li ħadmu minkejja li qed joħorġu ċar aktar fatti li jindikaw li ġara eżatt bil-kontra. L-aħħar wieħed li tagħna din it-tweġiba kien il-Ministru Ian Borg meta staqsejnieh meta u minn min se tintrefa' r-responsabbiltà politika tal-aħħar żviluppi. Ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards li sab li l-eks Prim Ministru Muscat kiser il-kodiċi ta' etika meta aċċetta regali mingħand Jorgen Fenech. Il-konferma fil-qorti li Nexia BT qatt m'għamlet due diligence fuq il-kumpanija Vitals fid-deal tal-isptarijiet u l-waqfien tal-iskema tal-beħ tal-passaporti lejliet ir-rapport finali tal-Manival. Meta l-ekonomija kienet sejra tajjeb imma l-Gvern faddal sabiex meta kellu bżonn imbagħad uża dawk il-flus u użahom b'mod tajjeb. Anke hemmhekk qed nieħdu rakkomandazzjonijiet inkluż tal-Kummissjoni Ewropea u ntejbu dik l-iskema. Mistoqsi dwar l-iskema tal-beħ tal-passaporti Ian Borg qal li l-iskema għenet biex ħaddiema ma jitilfux ix-xogħol waqt il-pandemija tal-COVID-19. Qal ukoll li l-Gvern kien aqli ħafna fin-nefqa tiegħu. Qed intużaw il-flus mod tajjeb, sissa ntefqu mijiet ta' miljuni u fuq il-propa ma pratikament xejn mad-deal tal-Vitals u issa ma' Stewart. Jiena naħseb illi kif intom informati rigward dak id-deal hemm diversi mhux diskussjonijiet imma verifikazzjonijiet li qed isiru minn numru ta' istituzzjonijiet, jidher li hemm inkjesta maġisterjali, jidher li hemm l-Awditur Ġenerali li għadu jaħdem fuq rapport. Il-Gvern jaġixxi u jieħu deċiżjonijiet kif dejjem għamilna. Ian Borg kien mistoqsi jekk kif is-Sibt filgħodu kien inawgurat pont tal-mixi u r-roti minn Spencer Hill fil-Marsa għal Bla tal-Bajda fejn il-kwartieri tas-Soċjetà tal-Mużew. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm żewġ ministri, segretarju parlamentari u 3 sindki.